Neville Mamo intbagħat 4 snin ħabs wara li ammetta li kien assoċja ruħu ma' persuna sabiex tiġi traffikata droga. Il-każ seħħ fi frar tal-2010 meta Mamo flimkien ma' 6 persuni oħra fosthom 3 aħwa li jisimhom ma jistax ixxandar ftehmu biex ibigħu lil Anthony Calleja kważi 5 kilogrammi raża tal-kannabis li l-valur tagħha fi-triq kien ta' 30,000 euro. Id-droga kienet instabet f'garaġġ f'Birkirkara. Dakinhar il-pulizija kienet arrestat 5 irġiel u tfajla li kellhom bejn 17 u l-25 sena. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Giovanni Grixti ordnat ukoll il-ħati ħallas multa ta' 15,000 euro u ordnat il-konfiska ta' proprjetà tiegħu favur il-Gvern ta' Malta. Il-qorti tal-appell naqset il-pjena minn 3 snin għal 2 u nofs ħabs fil-konfront ta' Ruth Gatt li flimkien mal-eksieħeb tagħha Nigel John Abela kienu l-moħħ wara l-frodi fid-Dipartiment tal-VAT 11 sen ilu. Il-każ seħħ fl-2009 meta Gatt ġiet mixlija li jennet lil Abela impjegat fl-istess dipartiment biex jieħu flus u jnaqqas il-kontijiet tal-VAT għal terzi persuni. Fil-qorti ngħad li Gatt u Abela fetħu kont bankarju konġunt wara li bdew relazzjoni flimkien. Madankollu Gatt talab lil Abela biex il-kont jinfetaħ fi simha biex ikun jista' jaħbi dawn il-flus minn martu li kien għaddej bi proċeduri ta' separazzjoni minn magħha. Waqt li Gatt qalet li ma kienx taf minn fejn kienu ġejjin il-flus 5 snin ilu, Abela ammetta li xxaħħam mal-105,000 euro u semma 3 impjegati oħra li kienu involuti f'din l-iskema. Huwa kien ammetta mal-pulizija li kellu l-vizzju ta' droga tant li qed iberbaq ma' 300 euro kuljum biex jixtri kokaina u jsellef il-flus fuq l-idejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.